Il-fondi Ewropej jiġu miftema fuq ċertu perjodu imbagħad iridu jintużaw sa ċertu ammont ta' żmien. Amministrazzjoni Nazzjonalista fil-Gvern kienet użat biss 33% tal-fondi Ewropej għal perjodu 2007-2013. Dan kien ikkonfermat fir-rapport tal-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Moody's. Meta staqsina lil kelliema tal-Oppożizzjoni għall-Affarijiet Ewropej Marta Sportelli tikkummenta dwar ir-rapport ta' Moody's staret li mhux se titkellem dwar perċezzjoni. Mela, ħalli nikkjarifikaw l-affarijiet u min issa nkun qed nitkellem dwar perċezzjoni. Taħt dan il-Gvern l-użu ta' fondi Ewropej għal-2007 u 2013 irdoppja, infatti tela kważi 60%. Il-mira tiqpa li jiġu użati l-fondi kollha sal-aħħar ta' sena d-dieħla meta jispiċċa l-perjodu marbut ma' dawn il-fondi. Iktar minn hekk il-Kummissjoni Ewropea għadha kemm ferħet lil Malta u varat il-Partnership Agreement għall-Programm Finanzjarju 2014-2020. Sa dan it-tant Marta Sportelli stqarret li l-Gvern għandu jkollu prioritajiet oħra u mhux ir-restawr ta' postijiet storiċi bħal Villa Franzija. Ir-restawr fuqha kien possibbli minħabba tfaddil minn proġetti oħrajn li kienu jikkwalifikaw għal fondi Ewropej. Dan huwa ħażin li inti taqbad post li għandu ċertu sinifikat għal patrimonju Malti u tirrestawrah b'dak li fadal ħażin dan. Ara Ġennis, naħseb inti ma tridx tifhem x'qegħdin ngħidulek aħna. Il-Gvern irid jagħmel il-prijoritajiet tiegħu. Prioritajiet li bl-istess scale ta' Marta Sportelli ma kinux f'posthom lanqas fi żmien Gvern Nazzjonalista. Wara l-Gvern Malti wiered din il-villa mingħand il-familja Franzija inbeda proġett ta' restawru u manutenzjoni li ħadd 3 snin biex issa l-villa ser tintuża l-funzjonijiet ministerjali u laqgħat ma' dinjitarji li jżuru l-pajjiż.